Ritmu huwa festival illi qed jiċċelebra mhux biex it-tradizzjonijiet Maltin fosthom l-għana li hija tant xi ħaġa għal qalb ħafna Maltin u li Festivals Malta qed tagħmel dak kollu tista' biex tibqa' tiċċelebra u biex iżomm ħaj dan il-ġeneru ta' mużika biex ngħidu hekk. U għaldaqstant huwa festival importanti ħafna fil-portafol ta' Festivals Malta illi bih qegħdin niċċelebraw dawn it-tradizzjonijiet Maltin. Ritmu huwa l-festival tal-mużika folkloristika li jiċċelebra l-istrumenti u l-għana ta' popli minn madwar il-Mediterran. F'din ir-rokna inwaslulkom tarif dwar l-aħħar edizzjoni ta' Ritmu organizzat minn Festivals Malta. Dan il-festival kif għedna qegħdin jiċċelebra l-eruq tal-Maltin, imma apparti minn hekk li hija xi ħaġa ħafna importanti kif aħna niċċelebraw diversi affarijiet oħra fosthom il-lingwa tagħna, festivals oħrajn, imma dan il-festival jiċċelebra wkoll mużika li hija kif nsejħula world music u l-iktar ħaġa importanti li nżommu l-għana u tradizzjonijiet relevanti ma' dak li qed jiġri fid-dinja llum. Hija sfida kbira għaliex irridu nagħmlu dak li qegħdin niċċelebraw nagħmluh illi jappella għall udjenzi iktar wiesa, għaż-żgħażagħ u għall-udjenza tal-futur tagħna. Jien naħseb li festival hija opportunità li nagħtu dawl fuq il-tradizzjoni tal-għana billi l-ewwel qed nagħtu support lill-prattikanti, l-mużiċisti illi huma kif tgħid l-għannejja l-mużiċisti d-daqqaqa billi ngħinuhom billi intellaw daw il-performances tal-għana u nurruhom f'kuntest li huwa l-iktar awtentiku naturali tagħhom. Għalhekk dis-sena qsibt li importanti li nqasmu l-festival fuq l-ewwel fuq ġimgħa għax hemm udjenzi differenti wkoll u anke spettakli differenti. Allura naħseb li hija ħaġa sabiħa li immorru naraw l-għana, nisimgħu l-għana fil-kuntest tal-garaġġ ta' Mikil Kumboliskej fl-ewwel ġurnata fil-fatt il-ftuħ tal-festival se jsir ġewwa ż-Żejtun. Huwa kuntest uniku, opportunità li naraw l-għana fil-kuntest awtentiku tiegħu fejn ikun hemm l-għannejja u daqqaqa jagħmlu serata ta' spiritu pront. Hemm aspett qawwi ta' edukazzjoni fil-festival, kemm fil-proġetti li se nuru li se jsiru ġewwa l-ġnien, u naħseb li l-importanti huwa li nuru l-pubbliku li tradizzjoni mhix ħaġa li nippreservawha biss ġo ġġieġa jew xi mużew imma hija ħaġa ħajja li aħna nistgħu nipparteċipaw nagħtu semna sabiex ikun hemm żvilupp fit-tradizzjoni. Għalhekk għandna varji proġetti minn artisti, pereżempju Gabriel Lee għandu proġett pereċu poeżija fuq l-iżvilupp tal-istrofa, workshop fuq il-makkjetti, hemm ukoll kantuniera ta' mużika Maltija u hemm ukoll taħdidiet u diskussjonijiet ma' l-għannejja mużiċisti stess il-daqqa tal-għana sabiex nibdew forsi nifhmu aħjar x'inhu r-rwol tal-għannej u kif aħna nistgħu nipparteċipaw fit-tradizzjoni. Dan kollu se jsir ġewwa il-ġnien tal-Argotti fid-9 ta' Ġunju fejn ukoll ikun hemm palk fej se jieħdu sem xi mużiċisti Maltin illi ħajatu semhom fuq kemm id-daqq tal-kitarra tradizzjonali u anke l-leħen jirriflettu ġifieri il-tradizzjoni tal-għana u ġejjin ukoll artisti magħrufin minn barra, kitarrista tal-flamenco, fado mill-Portugal u artisti oħrajn sabiex nirriflettu wkoll fl-istess mod il-kitarra u l-leħen fit-tradizzjoni tagħna.